Inselmilkom nilqakom għall-ikla tajba l-lum miegħi Odessa Green u għandna intervista esklusiva Modessa sensuruna fuq aħjar mill-lat iktar personali kif inti. All right. All right. All right. Jiena tajjeb ħafna li għat miegħek. Aħjar. Nistidnek biex tażel mill-menju tal-aroma l-starter, il-makers u d-deserta. Di intervista esklusiva pero namlu forma tal-oba. Ġifiri ħatażel 3 platti, għandi xi mistoqsijiet jistaw kunu personali, jistaw kunu diffiċli, jekk tażel li tagħmel pass fuq xi waħda minnhom inneħħilek mill-li tkun għażil. Isma' fil-verità ħajja ma nażilhomx tajbin għax neħxin inqas. Le għażilhom hija tajbin issa llum iċ-cheat day tiegħek. Mela, bħala starter, spaghetti vongole. Tajjeb. U il-main course, il-prinċipali. Chicken Romagna. Tajjeb, chicken Romagna u d-desert, għax tetiħu? Id-desert għana. Cream caramel. Tajjeb, all right, l-lallu, tajjeb wis. Mela, dak huwa l-għażla ta' Odessa u jien ħalli nibda bl-ewwel mistoqsija Odessa, fil-fatt il-ħin tal issa. It-tfulija tiegħek, kif kienet it-tfulija fl-istitut? Inti nafu li kbirt fl-istitut. Kif kienet it-tfulija tiegħek? X'tiftakar? Għandi memorji kbar fl-istitut u kun hemm memorji sbieħ u memorji. Ma jien dejjem nipprova dejjem insemmi l-memorji sbieħ. Sbieħ. Għax minn dejjem kont pożittiva, allura ma nqodġis nsemmu n-negatività dejjem għax li f'negattività ma tismax, allura tajjeb li toqgħod tittieħu affarijiet pożittiv. Kien żmien sabiħ ħafna wkoll fi żmien il-miliet, inħobb ħafna x'dejjem kont nieħu xi sem f'xi drama jew fil-kwajer. Tiġi ngħidlek xi pras pura meta kont. M'għandix dubju li għandek ħafna pras parenti. Semmi li waħda ħalli naraw. Mela, ħansemmilek tal-ikel. Mela, dam meta kont l-istitut ma tistax taqbad u tażel li kelli tħobb intu tittikol dak li hemm. U xi kultant kien ikun hemm ċertu ikel li ma jogħġobnix. Imma jew pereżempju jkun hawn sustanzjuż ħafna u tittiklu. Imma jiena kont nagħmel tarasi, kont naqbad nuħu toilet paper miegħi. Kont ngħid issa dak li kelli ma jogħġobnix, nitfgħu fit-toilet paper, naħbih, u mbagħad xi titlaq is-sister immur narmih. Infatt u ġieli wkoll kont nagħmel kummedji oħra kellna sfur, kien jismu Chucky. Kelli tifel ħdejja dak iż-żmien, Entni kienu ħobbu ħafna dal-Chucky. Kont ngħidlu wara x'inhu ħellu l-asfur, pum, u nitfa' fil-plattija. Kont wise. U ddej il-mejda ddej nis-siġġu tiegħi. Dejjem qattar li kellu, kienet tgħidli dal-ikel kif tqatt. Mela titma' l-art kienet tgħidli. Inti, mama, kif sir taf li inti pregnant? X'tiftakar? Meta kont pregnant minn ma kont naf, l-ewwel jisom bdew jaqbduni ċertu jisu naqa' nervi u jisni rrid nikbi mix-xejn u bdejt ngħidaw is-sintomi minn fejn huma ġejjin. Kont sensittiva ħafna. Kont sensittiva ħafna kien nara xena fuq it-television ta' tfalek jew jkunu msawtin jew bil-ġuħek, jisni ninfaqa nikbi niġi iktar sensittiva ħafna. U bdejt ngħid x'inhu jiġri li hu hekk, mhux is-soltu tiegħi li nkun sensittiva ma mhux li nikbi mix-xejn, fimt? U niftakar darba oħti kienet qed issajjar il-qaraba li mimli fil-brodu u dak kien ħobbu ħafna jien. U bdiet iddejjaqni r-riħa tiegħu, għadda kif qed iddejjaqni r-riħa tiegħu. U qabżet oħti għalt li smalt li m'intix pregnant u ma tafx, u għalt lex meta tkun pregnant jibdew jiddejqu ċertu rwejja. Dak kien stess mort nagħmel fil-għaxija pregnancy test u sirt naf li jiena pregnant. U l-bambin bat li dal-anġlu li għandi, il-baby tiegħi, llum għandu 15 ma xorta l-baby tiegħi jibqa' jismu CJ. U l-min jixbħek? Ara, u blond it-tifel, għandu xaru naqra ċar, dark blond, u għandu white skin, imma mbagħad fis-sajf jismar. U meta jismar nimma. Għandu għajneħ ħarġu kannella bħal tiegħi u min jgħid li għaw jiġbaħ lilek, min jgħid li għaw il-fuq il-missieru, mhux kulħadd l-istess. Mit-tnej. Mit-tul ma jiġbaħni żgur għax fih diġà 6 piedi. Tajjeb ħafna. Ikollok tħares lej ħajtek, lim taħseb li kien l-isbaħ moment u l-iktar moment diffiċli?
L-isbaħ l-moment ta' ħajti kien meta kelli t-tifel fidejja, meta wellit u Renata u koll, parti kbira minn ħajti u koll, ħafna nis jafu li ma kienx huwa għalija ma mxejġ daqshekk qudiem malaj u bis-saħħa tal-mulej. U niftakar l-ikraħ mument ta' ħajti il-ġurnata għadha ċara tont meta kont ħalt l-istitut. Għax ma kontx naf ħansib qudiem għajnejja fil-lieda mal-mami u mami mardit li kienet. Però dik hija xena li ma ninsija qatt. Meta qed iżomm li jdejja l-mami u f'daqqa waħda mort mas-sister ma bniedma għadni ma nafix. U qed ħassejtni ġo post ġdid laqgħet ħassejtni imbeżża. Fint imma it turned out li vera kelli tfulija sabiħa hemm ukoll, fimt? Għax fil-li tkun mal-mami u ma dekx mal-mami, u dak iż-żmien ta' ħames. Ara, jiena għamilt minn sena u nofsa 3 snin, dak ma tantx niftakar għax u l-mami kienet miskina diġà mardet, u mbagħad reġa' għaddiela u ta' 5 snin rġajt ħalt u għamilt sa 14. Imma ta' 5 snin għadha ċara sal-lum il-ġurnata. Meta tħalt rġajt ta' 5 snin. Isma, jiena ovvjament sirt nafek aħjar, pero Toby għalik, il-ħin skada, pero di ma nistax ma ngħidilekx, Toby, ħdimt miegħu fuq diska ġdida. Riċentament, rajnija fuq l-internet ħafna. Ħriġna diska ġdida, DJ Toby, għamil il-mużika u l-lirika, minn toġbot ħafna, rawa ħafna views. Fuq jek nistan semmi il-Facebook, within 5 days, rawa xi 5,000 views. Jisima Darkness, tistaw jisibuha fuq YouTube. Darkness għalfej? Għax id-diska edha fuq Sorrow, fuq uġieħ. Infatti aktar... Tizvoga narak fid-diska. Edha in-pain u ma rridx niqpa aktar fl-uġieħ. U I'm trying to go to the light. Infatti fil-video hemm dal-persuna tiġri warajja jien qed niġri minnu għax ma nafx hekk mhux hu tajjeb u l-ħażin u ġibi xi salvani to go to the light. Hija darkness, ġifieri mill-kelma darkness ħarġet xi ħaġa. Ħareġ id-dawl. Id-dawl pożittiva. Jiena nixtieq nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna. Nistieden ukoll tal-ispettaturi biex jaraw il-music video ta' Darkness u ta' Odessa tal-kanzunetta ġdida tagħha li tirrappreżenta ħafna lila. Ġifieri qed naraw l-Odessa bi stil ġdid. Ovvjament Odessa hija wkoll apparti li hija persuna open ħafna nħu gost nisimgħek titkellem. Però fl-aħħar mill-aħħar hija kantanta u ovvjament nixtieq nippromovi talent lokali, islu fil-paġna ta' Facebook tagħha fuq YouTube Odessa Darkness biex ovvjament Odessa Green fil-YouTube Darkness. Odessa Green għax għandha kun jom partikolari semmiħi. Jiena nixtieq nirringrazzjakom ħafna. Nirringrazzja lilla Roma xi rrispondejt kollox ma kellix dubju minnek ta' illi wkoll tagħna din l-ikla la Roma illi tagħna dan ir-regal tal-programm. Grazzi ħafna. Kemm rajjen u kulħadd. Grazzi. Lilkom nedikom biex tibqgħu magħna għal aktar u aktar intervisti dalwaqt hemm il-VIP House u dalwaqt ukoll Ryan għandu xi ħabbar dwar il-programmi li ġejna x'ħekonna żewġ programmi speċjali u partikolari ħafna għal żmien il-Malta Eurovision. Ġifieri jibqgħu magħna għal dan u ħafna aktar.